issa, issa. Illum, illum. Illejla, illejla. Għada, għada. Dalwaqt, dalwaqt. Malajr, malajr. Bil-mod, bil-mod. Flimkien, flimkien. Ħafna, ħafna. Kważi, kważi. Dejjem, dejjem. Normalment, normalment. Kultant, kultant. Rari, rari. Qatt, qatt. Tista' tarani issa, tista' tarani issa. Nistgħu nitgħallmu l-Malti flimkien? Nistgħu nitgħallmu l-Malti flimkien? Għajjat lil Mary immedjatament. Għajjat lil Mary immedjatament. Aħna intelligenti ħafna. Aħna intelligenti ħafna. Jiena dejjem se nħobb il-Malti. Jiena dejjem se nħobb il-Malti.